Il-Prim Ministru Robert Abela nida pjan soċjali għal familji Maltin u Għawċin għal 5 snin li ġejjin. Il-pjan għandu l-għandi jkompli għajn lill-familji u jsaħħaħhom fid-diversi forom tagħhom. Il-pjan jinkludi 71 miżura li huma mifruxa fuq 4 prioritajiet ewlenin: il-ġustizzja soċjali, relazzjonijiet b'saħħithom inkluż b'aktar ħin ta' kwalità, li l-familji jissaħħu bħiliet u li titjieb ir-rata tal-fertilità f'Malta. F'konferenza tal-aħbarijiet il-Prim Ministru Abela qal li l-familja jis-sinsla ta' soċjetà b'saħħitha. Dr. Abela qal li b'dan il-pjan il-Gvern irid isaħħaħ kull forma ta' familja kif illum rikonoxxuta bil-liġi. Dak tal-fertilità u fost l-aktar aspetti li kellhom impatt f'dan il-pjan. Kruċjali li jkollok il-finanzi tal-pajjiż b'saħħithom, servizzi tas-saħħa u servizzi soċjali b'saħħithom. Però jekk il-familja ma tkunx daqstant iħor soda, allura l-pajjiż imur lura. Irridu nirrikonoxxu wkoll illi f'dawn l-aħħar snin għamu sfidi ġodda. Il-pandemija ġabet sfidi ġodda fil-familja. Ir-realtajiet tas-soċjetà ġabu sfidi ġodda jekk qed nitkellmu dwar tkissir ta' relazzjoni matrimonjali ma twildiċ illum, minn dejjem kienet teżisti, imma llum irridu nirreaġixxu billi nilqgħu għal dawn ir-realtajiet. Dr. Abela semma kif bosta familji indikaw li l-ħinijiet twal u l-kundizzjonijiet tax-xogħol huma ostakli ewlenin. U nnota li se jibdew taħdidiet dwar il-possibilità li tfal taħt 13-il sena ikollhom l-aċċess għal mezzi soċjali regolat. Id-Direttur Ġenerali tal-Istrateġija u l-Implementazzjoni Alexia Vella qalet li l-pjan frott ta' konsultazzjoni wiesa fuq 3 snin, inkluż ma' tfal. Ma' TVM News qalet li l-inċentivi huma diversi. Inċentivi fejn jidħlu it-taxxi, inċentivi nkomplu nsaħħu fejn tidħol iċ-Children's Allowance, qed nipproponu wkoll il-kunċett sabiex nibdew niddiskutu lif ta' maternità u paternità mal-imsieħba soċjali li jiġi estis u anke miżuri oħrajn bħal li insostnu is-servizzi li tipprovdi l-FSWS u NGOs. F'indirizz il-Ministru għall-Politika Soċjali u Drittijiet tat-Tfal Michael Falzon innota li l-pjan hu riżultat ta' ħafna xogħol mifrux fuq l-esperjenzi ta' tfal, l-adulti u anke n-naniet li qal jagħtu kontribut kbir fit-trobbija ta' tfal u għatenna li l-implementazzjoni ta' dan id-dokumenti l-aktar parti kruċjali biex verament tingħata dik li sejjaħ imbuttatura soċjali li tkompli ssaħħaħ il-familja filwaqt li aktar persuni jitħajru jibnu familja.